Kienet żjara memorabbli għal kontingent ta' 120 persuna li kien jinkludi l-banda Vittoriosana San Lawrenz tal-Birgu, banda li fl-aħħar jiem żaret il-kapitali Taljana bħala parti minn ġita Lawrenzjana illi inkludit mawra fil-Bażilika ta' San Lorenzo fuori l-Emura kif ukoll fil-Vatikan. Fil-fatt fis-26 ta' April li għadda l-banda Vittoriosana leqet il-Papa Franġisku fi Pjazza San Pietru għal-udjenza ġenerali, dan fil-waqt li jesegwi diversi innijiet u marċi, fosthom l-innu marx li San Lawrenz ta' Giuseppe Frendo u l-innu popolari. Wara ġiet ippreżentata somma ta' 6,000 euro lil Papa Franġisku bilan li xara strument mediku għall-ittestjar tal-għajnejn illi se jintuża fil-Klinika Madre della Misericordia, klinika tal-Papa Franġisku illi fija t-tobba tiegħu jieħdu ħsieb il-fqar. Barra minn hekk fl-24 ta' April saret żjara fil-belt ta' Maseno li hija tant magħrufa mal-Lawrenzjani madwar id-dinja għaliex fija tinsab ir-relikwa tad-den ta' San Lawrenz. Imbagħad fil-25 ta' April fl-okkażjoni tal-Ġurnata Internazzjonali Lawrenzjana, il-banda Vittoriosana segwit programm mużikali taħt id-direzzjoni tas Sur Mas Jonathan Abela fil-pjazza ta' qudiem il-Bażilika ta' San Lorenzo Fiori l-Emura fejn leqet lil diversi rappreżentanti ta' komunitajiet Lawrenzjani minn madwar id-dinja kollha. Din kienet is-sitt mawra tal-banda Vittoriosana San Lawrenz barra minn pajjiżna.